jitħalla. Iva Pietru, ma jżied u iżjed. Kemm se jkompli jiflaħ jissaporti u li kont nikmanda jien. X'tagħmel? Terġa' tiftaħ bibien is-sema u taraq id-dinja mill-ġdid? Jew tħabbat xi metjorita magħha u teqret kull forma ta' ħajja u terġa' tibda kollox mill-bidu. L-istorja tirrepeti ruħha u l-bnedmin ma jinbidlu qatt, Peter. Bil-kemm tkun trid temmel dal-baxna fosthom? Anzi, konna parti minnhom. Iva Pedro, il-ħażen minn dejjem kien u jibqa'. Aħna llum qegħdin hawn fejn kollox huwa tajjeb u perfett. Sa nħallik Pawa, għax min jafx jaqret Bartolmew, ħallejtu wassa mal-kanċell. Ma tantx kellu xi jagħmel taf. U jiena wkoll se jkolli mmur għaliex templu sfuġġit, iż-żmien itir u baqa' ħafna x'nippreparaw. Problema Pawa. Problema hija. Niddubita għandi x'għandi biżżejjed sabiex nibagħtuhom fuq missjoni bħal-dik. Kena saħdi. L-istess, għajjen u dejja. Nadu sirku nistani la poliċċija ma tfall oħra. ħa, barra din jilabu jiġġieldu. U tattax qalbek, issa tmur tilaq ukoll int. U tiġġieled magħhom ukoll bil-mod, għal issa inti. Għaliex? Għax għandek rasek mimlija ċfuf u zigarelli. ċaħat ħassib iżejnek. Jekk jiġi taħt idejja ma jibqalux noħlu wieħed fuq rasu. Għadu żgħir. Iva allura qatt ma ħajikber dan. ċallinu! Fejn inti? Issa ngħidlek jien fejn inti ċallinu! Ġifieri, ħajmut, m'hemmx tama. Temmen fil-mirakli. Intemmen fil-mirakli Ross. Jien nemmen. L-unika tama ta' ħajti. Tajb qalbi. Tlabt. Tlabt fuq li tlabt. Ma talbi ħadd ma semaw. L-uniku belli tal-għalla. Twilet fjum tant aziz fil-biliet. X'kelli kun hekk.
Għax ma biex tabba ta' fejn qal. Każ rari ħafna u x-xjenza għadha l-bod biex issib fejn ħan tal-marda. L-unika ħaġa li waslet għaliha hi li ttawwa kemm tista' l-ħajja. Jittamu il-ħajja. Eventualment. Skat. Ħalejtu riqet. Illum kien iżjed għalijiet. L-imminazzjonijiet ma tantx jitru li qegħdin iħallu effett. Jilħaq wassal seruq sninu. Sal-miliet. Forsi. Kieku sabek, ħażin tkun tispiċċa miegħu. Mhux ċerta kienet kemm tgħidu għalikom ix-xejn. Ara ġej, issi tolbu maħfra. Ara s-sanajdet ilek. Tgħid li xejn ma rridx nisma'. Tieħu għalik mix-xejn int. ċajta kienet biex indaħħaq il-lanġni l-oħra żgħar bħali. Allura daħħaqhom bija? Anke l-aħħar darba ċajta kienet. Irbaq lill-lazzijiet ta' żgħar mhux kienet għall-wiċċi flat. ċajta dik. Għandu żgħir. U nerġa' ngħidlek, Pawl. Qatt mhu se jikber dan. Tortakom, għax qatt ma tħalluni nagħmel xejn. Anke mill-kor keċċewni għax jgħidu li neħni stona ħej. Għax int li żjed Anġlu mqareb li hawn fil-ġenna. Pandemonju qajjim fil-kor. Kollox qal li l-Anġlu Sormast. Ma tafx toqgħod tibbi kwietek. Tini xi ħaġa x'nagħmel, ibadni kustodju ma xi tifel imqareb. U mbagħad niġu sew. Tifel imqareb b'Anġlu Kustodju mqareb aktar minnu. Mur, u mbagħad nitkellmu, mur. Sejjer, ta' fejn sejjer? Nittenta li tal-beru s-sajjetti. Tal-beru ta' sajjetti? Minu? Partil-mew. Meta jirrabja jagħmel ħafna beru sajjetti. U tagħmel ix-xita wkoll. Lil Bartilmew ħalleh kwiet dak mhux bħal Pietru. Dejn jirrabja ftit jgħaddilu ma' Bartilmew. Ma jafx jiċċajta. Daqskemm jaf jiċċajta Pietru. Imqarċaċ imma. Wieħed mill-iżjed Anġli għandi għall-qalbi Pawl. Tgħid li bqajek. Inti meta kont żgħar kont kwiet Piet. U inti Pawl. Nagħmel il-għarabu ta' ġar. Presempio, s-tagħmel jek? Plasjepju. Mela l-lum għabbaqaz minn il-plasjepju. L-lum ta' xiridu nies ħafna tletlix ta' bozzatu dawn il-kolorit. U s-sibġna tal-miliet ġal. M'għandix waqt il-presepju d-dari, mhux hekk tgħid. Kull sena nagħmel leħi kien u dis-sena xtrajt set pastur il-ġmiel tagħhom. Għalli niti għanki jkun ma tagħmilx plasjepju. Tajdi l-aħħar sena li sena għu l-bambin. Il-presepju. Les fl-aħħar. Fi kamra tifel jgħad. Ma s-sajġan għadda lejl. Għadna l-maħ. Konna nefri d-dinti. Ma għajtux? Għadni ma tlajċ. M'għandix kuraġġ. Il-professur qatalna għalna kollox. L-unika ħaġa li fadalli nagħmel nitlob l-Alla li ħallihuna sal-jum tal-miliet. Issa rassenjata. M'hemmx iżjed tagħmlu. Meta jaslu da żminijiet imsar nifsaqajja nkun jien. Ma jasal irid surġent. L-arloġġ ma jafx tafx. Tondhom ma jsibu żmien biex jissakru. Joqgħdu jistennew da żminijiet tal-festi biex jitħansru fl-ikel u fix-xogħol. Ma tiqalaw l-inkwiet u nħabtu wiċċna magħhom aħna. Sakemm ma ndabru xi daqtejn aħna wkoll, is-sena l-oħra għax ma tferrax ġdida, hemm mara. Daqqa taf li xkuqlet. U ħallejtilu għaddejja lix-xa? Kont taf minnu, x'kif taħtani jasibtu l-isptar. Katani għadu barra? Trittu xi ħaġa surġent. U le, forsi nżejnu ftit hawn, toqgħodux titfittaw ta' hemm kaxxa taħt it-taraġġ. Waraw xi tdentlu minnha. Xejn nitlu ftit fl-ispirtu tal-miliet aħna wkoll.
Jħammu li bella kafe. Xinni ġi Katania. Kollos sew surġen. Meta jasal dak il-jum inħoss tafsa ta' qalba. X'għad fadal mit-tifkira ta' jum tant ażiż? Sewa tajfiet. Il-miliet donnu tilef fis-sinifikat propju tiegħu. Maġ baqa' devozzjoni sar kollox negozju. Inti xtara, ġugarelli, tiżjin, Christmas tree. Parti, xalar, u tbaħrit, u x-xorb alkoholiku jitbattal mill-flix kan jisu ilma. U żgħażagħ biex iħossuhom ferħanin ifittxu drogi. U sena wara sena dejjem l-istess. U l-ġlit u l-gwerer ma jaqtaw xejn. Kultant nasal biex insaqsi li l-nifsi ngħid. Imma dak li seħħ allura fejn sen ilu kien kollu għal xejn. Għamil li pjaċir, Piet. Meta tiskarta biex toqgħod titkellem ma' Pawlu, ħallix li ma kanċel għax jien m'għandi s-sabar. Lasċak, Bert. Għalik saqsiet, Pawl, hemm waħda mara trid tidħol bil-fors u biex taskollu għabżet il-oħrajn. Ma daħħaltix. Terni li mhix safja biżejjed, hemm bżonn tissaffa iżjed. Ara, għamil li pjaċir. Imxi kallimant, imxi. Iżjed mu nervus iżjed isibhom. Imxi mmorru. Ejja. Kanċel ma jinfilax, qabel ma jasal Petru, u li l-eddaġġat, mur wara l-oħrajn, u ta' biss. Da, kemmu furjus, iżda tiegħek il-ġennin ukoll. X'inhi l-problema? Din il-mara. Infini, Jien Petru, u int? jien Paulina, u fid-dinja kont waħda mill-akbar devoti ta' mis-Sinja San Pawl. Kellu tfal qalbin bħalek, Pawlu. Tipprova xi ddaħħaq Piet, għax hekk trid nitqu marajn naħal kulħadd jien, hekk ħaġa ġeħan nidħol. L-ewwel net kif qallek Bartilmew, toqgħodx tqabbes il-ħadd ieħor. U t-tieni wkoll kif qalli Bartilmew għadek m'intix safja biżejjed biex tidħol il-ġenna. Mis-Sinja San Pawl kien wedna li d-devoti tiegħu jitilgħu il-ġenna żgur. Tajt xejn kont torganizza kafe mornings u tombli u biljetti tal-prima biex nagħmlu lu festa qwa minn ta' kull qaddis ieħor. Inti minn fejn inti mara? Miksija ta' Pawlu, Malta, u dak iż-żmien kienet magħrufa bħala Melita. U kienet gżira sabiħa niftakar, U meta x-xin li fuq kien Pawlu tfarrak mal-blat u sabu ġew salvati mill-arqa. L-istorja naqabla mmenċin. Nista gżira kienu ħabdu ħuġġieġa u mill-ħatab kienet ħaġet lifa li gidmet id Pawlu tagħna. U kienet lifa velenuża. Daqsekku, u l-missilna Pawlu ma qatlitux. Farfara minn ma idu u ma ġralu xejn. Illum nikkonferma dak li smajt dik il-ġrajja. Meta Pawlu neħħa l-balenu minn il-sin il-lifa u tafaw fil-sin il-nisa. U int mara, waħda minn dak il-nisa. U għalaqlu int, fajna Pawlu! Fajna Pawlu! Tafa li dik il-mara? Nafa. Mara sew, ma tafx trażżan irsina. Bartilmew kellu raġun. Fuq irsina għadha mhix safja biżejjed. U Petru jgħid li jien imqareb mela dik x'inhi. Mela kien daqshekk Petru kien imqareb ukoll. Ma kulħadd jinsih żmienu. Kemm għandi ddaħħal dik il-mara? Mara sew, posta għamlu. Jrid jew ma jridx Petru, se jkollu jdaħħalha. Għaliex? Moħħok hemm ġellinu. Ara se tagħmel. Inti Petru, musa tiftaħni, musa daħħalni, mela raħi sa jkollok iddaħħalni. Biex tgħaddi għal awġew tittabel 700 sena oħra tistenna, sakemm tkun safja għal kollox. Sebtuha! Sebtuha, Pawl! Eftela bel! Eftela! Sewwet int u żgur int tkun daf ġej minn qabel. Sar il-ħin tfal! Għanġu sul-maħu t-tannifu. Sar il-ħin biex morru għal-lezzjoni tal-kan. Morru, ħin. ċellilu.
bħalek kont. Li qatt ma ċettawni fil-kol. Għax kelli leħni żgarrat, u dejx kien nistuqra. Allura, xejn ma jintajjeb. Ikun mitrepa xejn, ikun mitixjataw. Kull li jinsab fil-ġenna, kulħadd tepa xi ħaġa. Qatt ma jqabduni nagħmel xejn. Kemm se ndum nilab? Lilek kienu jqabdu kanġru. Ma ngħidlek tafx. Laqqas lili, u minn żmien bdejt naqta' qalbi. Ma jkun tar minnek tafx. Jien mulejli li kien tani isem. U kont insejtu, għalhekk li sejħu li sempliċement Anġlu. Mela Anġlu mhux ismi. Ta' skur li mhux ismi Anġlu, jien kelli isem, imma pup, insejtu. Allura kull min kien jgħidli, inti x'ismek kon ngħidlu jiena? Anġlu. Ara, bejnietna, tgħid il-ħadd. Isma', lilek sejħulek. Għalxiex. U għax bħal żmien jibgħatu ħafna minn fostna fid-dinja. Għax bħalissa bnedmin ikun qegħdin iħejju għall-festa tal-miliet. Il-miliet. Ħanejlek. Għax ftit iktar minn 2000 sena ilu, il-mulej mar fid-dinja fost il-bnedmin. Marjara. Ħasura ta' tarbija u twilet minn mara qaddisa. Hemm x'mar jagħmel. Meta nisma' l-biċċu jitkellem fuq id-dinja li fġetu gwerer ma jsemmix u tfal imutu kuljum bil-ġuħ marta kull xorta. U ħaġa oħra ċellinu. U li ħolqet in-natura, ħolquha huma stess bidewhom. Il-mulej għalhekk mar hemmhekk biex jurihom imħabbtu lilhom u jeħlisom mill-gwaj u l-ħażen. Imma biċċu jgħid li dejjem sejrin minn ħażin għall-ar. U hekk ċellinu. Imma l-inqas għal darba fis-sena ħafna minn nies jinsew il-ħażen li kull din jagħmlu u jgħixu ftit differenti mis-soltu. Jiftakru f'minnu x-xorti għad inqas minnhom, jgħinu lil xulxin u jħobbu lil xulxin ukoll. Mela mhux fuqx il-pasturi kif għamlu tagħmlu jien? Kif m'intux libsin il-bluza bajda u l-maskri? Għax il-professor qalilna li m'hemmx għalfejn. Senfiq? Iva Albert se tfiq. U għad tiżied minn satbati. Nkun nistgħu mmur il-knisja għal-pritka tal-miliet u nagħmel tfal fitri u niġġiha bħalhom. Iva Albert. Kollu se tagħmel. 50 jiem oħra. Il-professur għalilkom? Il-professur għalilna Iva. Forsi fadal ftit ġranet oħra. Ma, meta tibki, għaliex? Bil-ferħi. Għax sew sabbab jinżjed. Ħara dawn kif jagħmlu ta' użid bikkurini. Tifbittaw minn ċellinu. Tgħid kull waħda għoldan, taf kemm jagħmel taqek. Mhux veru min jisimek tispara bleċi xaqlu bin-nies. Għandek raġun, ma dak leġeġ huma speċjali ħafna ta' jimmira għal-qalb u jinisdu rita tajba. Int qatt mort? Ta' żgur ġili mort, imma qatt ma mort waħdi tafx. Għax jgħidu li jien xi ftit imħawwad. Ajma kemm daħħat illum. Is-servizz joġobni lili, imma fuq daqshekk ingor. Festi ma jeżistux għalina. Kemm inni fil-korp ma gawditux 5 darbiet ma' familja l-miliet. Kulħadd jiddeverti u jixxala u aħna hawn xogħol. Għax ma sibx impjega ħjar tafx għax kieku ili li tlaqt. Ma fejn se taqbad taħdem. Mbagħad illum tit ħafna skola, jien skola ftit naf. Jiġifieri m'hemm ċans naħod għalif. U x'tieħu lif tieħu lif, qed ngħidlek, itlob l-alla nix inkwiet. Isma', inti mhux ġabbok kif? Dik x'għandha x'taqsam, għax se niżżewweġ. Niżżewweġ? Iddeċidejt fl-aħħar wasaltu? Ħansi wasalna, għax kien hemm mumenti kottajt qalbi. Taf kif issallem biex xejna biċ-ċaflett. U l-ispejjeż donna ma jifqu qatt. Samna la taħdem jien kollox kieku ma nafx konna nagħmlu. Għanejdek, illum jibsam. U għad iktar mill-lum. Hello. Ejwa, Sur Ġetroni għad-Sokwardi. X'inhu? Fej? Jienu kont istabli wieħed qegħdin, ikolli nagħlaq l-aqsa. U iwa ġejjin. Dar waqt inkunu hemm.
Għazbela kafe ma jħalluk tieħom. Għanna, jgħina bil-banda, nefis-sakra għala uċinina. Iva, sewa għallek, ma tixtru għal kull ma jgħidlek. Dak letteralment jiex fisħab, joħlom bil-wiefa. Imma veri għamlu dik is-siġra. Iva, veru. Għax dal-aħħar snin f'kull belt u f'kull raħal, dew jagħmlu din is-siġra kbira, jimlaw bil-regali. Umbat ir-regali għadduhom l-tfal u l-familji fil-bżonn. F'Malta tiegħek u għalek jagħmlu. Neġib ta' Malta tiegħi. Tgħix kemm tħakkna jien u l-mulej, rajnikom targumentaw ma' dik il-mara. Mela int għandek it-tfal, għax hekk qalet għalik, mis-Sinna San Pawl. U għax il-Maltin baqgħu jirreferu għalija hekk hux. Imma l-Maltin mhux qaddis wieħed biss għandhom kull belt u kull raħal għandhom il-qaddis patrunu fejn m'hemmx qaddis jivvintaw wieħed. L-aqwa li jiċċelebraw u jimplikaw. Ġej Pietru, issa nominiru jien. Bħalma mlettek il-mara. Għara ma jfittillekx. Għadek ma tafx jfisser għal-Pietru dak li għamletu dik il-mara, iċċajta miegħu kemm trid. Imma tirrepetix dak li għamlet dik il-mara. Nobdik mela, naħseb li spiċċaw mill-kor, ħammur nilab mal-oħrajn. Ma kienx hawn ċellinu. Ivilu ma dilab ma nafx l-oħra. Pawl, għandi problema. U bħassoltu ġejt għandi biex insolvilek, għajdli xin il-problema. Il-lista tal-anġli tajtna ma servitnix. Kif xifiri ma servitekx? Jonqos li t-nejn oħra. Ma jiex id-diri namel, jien l-anġli ma nistampom, xux. Tajtek lista bħal dik. U kolla qassamtom biex kemmina li kollox kien bil-list. Intu ngħid li m'għandix għal kollha kien. M'għandix għal Malta tiegħek, Pawl. Għal Malta m'għandekx. Iġifieri ġej il-miliet u min tistedibbat Anġli Malta, Pietru din appostabilta biex patti għal dak li għamlitlek dik il-mara. B'sart li jekk ħatejkli, ma naħxija minn moħħok, Pawl. Jonqos nimqad nejn oħra. Allura, naqqas nejn minn ximkien ieħor. U minn fekk li naqqas hekk. Jien naf, mhux filejk iċwirbet, arajtu. Anġlu għalli, u anke Pawlu, ejdilhom trid. Dak xogħol għall-anġli kbar ċellinu. Inti għalek żgħir. U żgħir se nibqa' taf kemm jien żgħir. Naf. Tassew. Wasal iż-żmien li tikber. ċellinu. Kieku daf x'għandu mistura lik. Ejdli trid. Issa ssir taf. Imma qabel irid ngħidlek xi ħaġa. Nefki dak il-ħsieb ħażin li għandek f'moħħok.